Fil-jum iddedikat għall-importanza tal-edukazzjoni bħala dritt uman tan-Nazzjonijiet Magħquda tnediet it-tielet edizzjoni ta' Qari Tona. Din l-inizjattiva tal-Malta Trust Foundation għandha lan li trawwen fit-tfal imħabba lejn il-ktieb u l-qari dan biex jiksbu aktar erf u jaċċellaw fil-kreattività. Waqt it-tnedija ta' din l-inizjattiva fil-kulleġġ ta' San Benedittu fiż-Żurrieq, One News tkellem ma' bosta tfal dwar il-qari. Nħobb naqra ktieb tal-Ingliż u Bil-Malti tħobb taqra? Iva, U fiex taqra wara l-iskola? qabel ma norqod. U x'istejjer taqra? Per eżempju Lupu Lupettu. Tħobb taqra? Aha, U x'tib ta' kodba taqra? isom ta' Horrid Henry Awek. Kellimna wkoll mal-attriċi Veronika Farrugia, waħda mill-ambaxxaturi tal-qari f'Malta. Saħqet li f'dawn iż-żminijiet fejn it-tfal huma medijin bl-aġġetti teknoloġiċi, il-qari jeħtieġ li jingħata aktar importanza. Qegħdin ninkoraġġixxu ħafna l-itfal jaqraw il-qari huwa sabiħ, il-qari ma jridx isir bl-isforzi, ma jrid isir mill-qalb u l-qari jiftaħlek ħafna bibien għax il-qari jieħdok fantażiji fejn trid inti. Minnaħa tagħha l-President tal-Malta Trust Foundation Marie Louise Colero Prega qalet li din l-inizjattiva se jgawdu minnha wkoll tfal neqsin mid-dawl jew xi problemi bil-vista. Permezz tal-Qari Tona Nazzjonali, aħna ngħinu wkoll gruppi ta' tfal li jkollhom bżonn l-għajnuna biex jaċċessaw informazzjoni u nkella biex ikunu iktar komunikattivi. Għalet kif is-sena li għaddiet inġabru 15,000 biex inxtara tamira apposta biex dawn it-tfal ikunu jistgħu jaqraw. Minħat jew il-Ministru għall-Edukazzjoni Bonnici għalli rridu nneħħu l-idea li kollox xogħol għal kulħadd. Aħna nemmnu li s-sistema edukattiva għandha tkun hemmhekk għas-servizz tal-istudent u mhux bil-maqlub. U allura pereżempju hemm ħafna skemi importanti ħafna illi iwaslu biex it-tfal jaqraw iktar. Fosthom skemi one-to-one, wieħed ma' wieħed, teacher ma' student biex ngħinu dawk istudenti biex jitalmu iktar jaqraw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.